Żgur li ħafna diġà ħassewha. Sħana kbira f'kull parti ta' Malta u Għawdex hekk kif bħalissa minn fuq il-Gżejjer Maltin għaddejja mewġa ta' sħana f'dik li s'issa tidher li se tkun l-aktar ġimgħa sħuna tas-sena. Dwar dan tkellimna ma' Martina Gatt mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Bħalissa għaddejjin minn heatwave, tibda llum u għandna għada u pitada wkoll sa nhar l-erba'. Illum telat s'issa diġà telat 39, għada mistennija tilħaq 38 u mbagħad l-erba' titla' 37. Għalkemm il-kbiri jidher li għadda xorta waħda wieħed irid joqgħod attent. Kemm aħna qegħdin ngħidu lill-pubbliku li temperatura ħad tkun għolja biex jieħdu ħsieb anke bħala tixrob l-ilma toqgħod fid-del, ma toqgħodx fix-xemx fil-ħinijiet l-iktar bejn l-11 u l-4 nagħmlu mod. Meta kkomparat ma' Lulju tas-sena li għaddiet dan ix-xahar wieħed ftit aktar sħun għaliex filwaqt li din il-ġimgħa t-temperatura telet għal 39 grad Celsius, fl-2018 l-ogħla temperatura f'Lulju kienet ta' 36 grad. Madankollu fl-2017 Lulju ra temperaturi simili ħafna ta' dawk li qed jinħassu bħalissa. Il-problema bħalissa hi li hawn arja ta' pressjoni għolja li qiegħda tippersisti fuq iċ-ċentru tal-Mediterran u jisada tibqa' mhix qed tiċċaqlaq, allura dejjem tibqa' tiġi din is-sħana. Bħalissa li nistgħu ngħidu hija li sa nhar l-erba' għandna din il-heatwave u mbagħad l-affarijiet għandhom jikkalmaw xi ftit, però still hija sħana nagħmlu għandna averages ta' 35 u 34 għall-bqija tal-ġimgħa. Interessanti il-fatt li għalkemm bla dubju hija ħafna sħana dan mhux l-aktar Lulju sħun li qatt kellna, hekk kif Lulju tal-1988 kien laħaq temperaturi ta' 43 grad Celsius.